Il-Gvern se jressaq emendi legali biex f'każ li xi ħadd jinstab ħati ta' aggressjoni fuq uffiċjal pubbliku filwaqt li tkun il-qorti li tiddeċiedi l-kastik, madankollu mhux se tkun tista' tingħata la sentenza sospiża u lanqas libertà ikkundizzjonata. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-bini tal-Parlament ġimagħtejn wara li Malta xelet b'attakk fuq żewġ uffiċjali tal-Pulizija fil-Ħamrun, il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri qal li fl-aħħar 7 snin il-vjolenza fuq il-Pulizija naqset b'67%. Qal li l-Gvern seta' straħ fuq iċ-ċifri iżda stqar li anke każ wieħed mhuwiex aċċettabbli. Se nkomplu insaħħu il-liġijiet tagħna f'dan ir-rigward fejn jidħol anka il-pjena ta' priġunerija u anka fejn tidħol il-multa. Fil-fatt skont dak propost il-multi mistennija jiżdiedu. F'każ ta' vjolenza pubblika fuq uffiċjali pubbliċi, il-minimu se jitla minn 10,000 għal 25,000 euro. F'każ li tintuża arma, il-minimu se jitla minn 8,000 euro għal 12,000 euro u l-massimu jilħaq 30,000 euro. F'każ li l-attakki seħ minn 3 min nies jew aktar, il-pina minima se tiżdied għal 7,500 euro, filwaqt li l-pina massima se titla għal 22,500 euro. Anki l-pini u l-multi marbuta ma' teddid u inġurji se jiżdiedu. Il-multa minima se tkun qed titla għal 1,200 euro u l-massimu ilaħħaq 7,500 euro. Fl-aħħar net meta l-attakk isir minn persuna jew żewġ persuni, il-pina minima se tkun ta' sena ħabs sa massimu ta' 4 snin u l-multa massima tlaħħaq il-15,000 euro. Il-Ministru Camilleri temm jgħid li dak li ġara fil-Ħamrun nhar il-21 ta' Settembru mhuwiex mera tas-soċjetà għax qal li l-maġġoranza taġixxi b'rispett lejn il-forzi tal-ordni u ma tirrikorrix għall-vjolenza. Għalhekk fisser dawn l-emendi bħala sinjal ċar favur il-ħidma tal-forzi tal-ordni u favur id-dixxilpina.